Wara li ntemm il-Malta Arts Festival, il-kapitlu artistiku u kulturali f'pajjiżna xorta se jibqa' għaddej. Din id-darba bi brio tal-mużika jazz li minn nhar it-tlieta se jinvadi t-toroq tal-Belt Valletta. Se tkun edizzjoni li se tiffoka fuq it-twessieħ tal-udjenza lokali li tħobb il-mużika jazz. Il-Malta Jazz Festival se jkun ukoll tieqa artistika għal mużiċisti lokali biex jibnu triq għal karriera internazzjonali. Il-ferat prinċipali ta' dan il-frinġ huma tlieta huma l-master classes li huwa ngħidu hekk il-lat edukattiv, huwa hemm ukoll the Fringe Youth Jazz Ensemble, ngħidu il-lat ta' exchange, kollaborazzjonijiet ma' istituzzjonijiet barranin, u hemm ukoll il-midday concerts, il-kunċerti ta' nofsinhar li qed ikunu il-Belt. Ix-xewqa tal-organizzaturi ta' din is-sena hija li l-udjenza iktar żagħżugħa tersaq viċin dan il-ġeneru li normalment huwa assoċjat mal-għoxrinijiet u l-Belt ta' New Orleans. Żmien li dan l-aħħar snin kien suġġett ta' bosta films, letteratura u aspetti tal-moda. U naħseb li Malta mhux preżenti biżżejjed għalkemm nerġa' ngħid li dal-aħħar snin l-affarijiet veru mxew il qudiem u hemm ħafna iktar mużiċisti żgħażagħ, ħafna iktar venues. Biss naħseb in-nies xorta mhumiex esposti biżżejjed, naħseb il-radio stations, il-programmi għandhom iktar responsabilità biex jesponu din-mużika iktar u qed isir xogħol, naħseb li qed nimxu l qudiem f'dak il-lat. Il-festival se jdum mill-ħamis sal-ħadd iżda l-pubbliku se jduq ftit mill-programm sa minn nhar it-tlieta, hekk kif għall-ħabta ta' nofsinhar fid-daħla tal-kapitali se jkun hemm wirjiet mużikali tal-jazz biex il-pubbliku jkollu idea aħjar tal-ġeneru. Ix-xewqa tal-organizzaturi jidher li diġà bdiet issir realtà, hekk kif il-Ministru Owen Bonnici ipprova joħloq wirja qasira tal-ġeneru quddiem il-midja lokali. Bonnici saħaq li minkejja li s-sit tal-festival il-Belt huwa sit ta' identità barokka, iż-żewġ temi jikkumplementaw tajjeb ħafna lil xulxin. Il-ġanr tal-jazz jikkumplementa ħafna l-karattru u l-istil tal-Belt Valletta u jien m'għandix dubju li iktar ma ninvestu f'dan is-settur iktar naraw turisti jiġu Malta propju għal Jazz Festival u nies illi jkunu jixtiequ jgħaddu din l-esperjenza fantastika magħna l-Maltin.